Jien nixtieq naħseb li I am in the wrong business. Jiena ma misni qatt prezentatur ta' television imma minn flok misni qiegħed hemmhekk inkanta. Ejja nagħmlu challenge, ejja qumu ħanaraw Ejja ħanaraw għad il-biċċa xogħol. Ejja George ma intu ukoll. Ejja George. Jena li joħdunna over il-mestidna ma toġobni. Ejja ma isri prezentatriċi u teacher u qed ngħidlek George fin-nofs, George fin-nofs. Issa kif għatlek Da ġieli kanta da wkoll. Ejja, kollha naf stoffru ma ħanipprovaw nisimgħu Jew x'ma nofrux. Bes fil-verti kollha għandkom it-timbru tagħkom. Ejja, mela. Per eżempju sar dar Ġarti kanta Inti tkanta tkaxkar, fem kollha għandhom tagħhom. Għal Vasco Rossi. Isimgħu in-nota. Tqabbadni l-bar. Isimgħu n-nota. Ma tal-biża. Ma tal-biża. Għajdu wiex għamela sħiħa. Da isu ċerċura jkanta, sorry. Għamilom li għaliju, ħanara. Mela zomni di. Ma. Stenna. Sorry, għax ma. Jien il-ma. Ejja. Kolla flimkien tinstema. Għankoblu. Mamma mia. Veru disastru. Stenna. Jiena nemmen il għamiltu effort. Vera? U nemmen il-lum senjuri. Ħarga fjeru ġejna r-raba najdek. Imnala wasalna fl-ħar tal-programma ġniħu over jiena u danu san nibda nipprezenta Jiena u kwa. Danu sanu tit. Stjana. Tajtkom xi ħaġa bħala apprezzament tal-effort tagħkom san u George tad-donuts kif tinħass. Proset tal-effort li għamil kullu. Donuts. Distinction. It's a merit. Fuq mela raba ġejna. Mela,